Wara li Ġesu kien meħud minn magħhom u maqtul fuq is-salib, id-dixxipli tiegħu kienu beżanin u qalbhom maqtuwa. Anzi, il-belt ta' Ġerusalemm kollha kienet imħawda. Dak li kien isejjaħ lilu nnifsu bħala l-Messija issa kien mejjed u xejn iktar milli jkun ħaj magħhom ma kien se jagħmlilhom kuraġġ u jneħħilhom l-uġigħ li kienu qegħdin iħossu. 3 ijiem wara din it-traċedja, żewġ dixxipli ta' Ġesu bdew il-mixja tagħhom lura lejn id-dar tagħhom f'Emmaus. Waqt li kienu mexjin, bdew jitkellmu fuq l-affarijiet li ġraw. F'ħin minnhom wieħed raġel ingħaqad magħhom u beda jitkellem magħhom. Dan ir-raġel kien Ġesu, dak li kienu tant iħobbu. Imma dawn iż-żewġ dixxipli ma għarfuhx. Ir-raġel staqsihom: fuq xiex qegħdin titkellmu? Id-dixxipli kienu mistaġba li hu ma kienx jaf x'ġara eżatt fil-belt. Bħarsa muġuwa, Klejofa, wieħed mid-dixxipli qallu: iwa int l-unika wieħed f'Ġerusalemm li ma taf x'ġara? Ġesu bħal donnu wera li ma kienx jaf x'qed jgħidu staqsihom: mela x'ġara? L-affarijiet li għadda minnhom Ġesu ta' Nażaret, profeta kbir, qalulu. Il-qassisin il-kbar u l-mexxejja qatluh u salbuh. Aħna kollha naħsbu li se jsalvana, imma hawn qegħdin wara 3 ijiem, weħedna u mħawdin. U biex tkompli tgħaqqad, xi nisa mill-grupp tagħna ġew lura mill-ħdejn il-qabar u qalulna li l-ġisem tiegħu ma kienx hemm u li derulhom xi anġli jgħidulhom li hu kien ħaj. Ġesu qalilhom: imma ma ndunajtux wara dan iż-żmien kollu f'dak li hemm miktub fil-kelma ta' Alla? Ma kienx hemm il-profeti li qalu li l-Messija għandu jbati? U beda jkellimhom fuq il-kelma ta' Alla u jispjegalhom kollox. Id-dixxipli baqgħu skantati bil-kliem ta' dan ir-raġel u meta waslu ħdejn id-dar ġewwa Emmaus, talbuh biex jingħaqad magħhom ħalli jiekol. Ġesu aċċetta u qagħad bil-qiegħda mal-mejda ma' dawn iż-żewġ tirġiel. F'ħin minnhom Ġesu ħaf idejh il-ħobż, irringrazzja lil Alla, qasmu, ta' biċċa lid-dixxipli. U f'dak il-mument indunaw li dak ir-raġel kien Ġesu li mgħallem tagħhom. Imma kif għarfuh, Ġesu telaq minn nofshom. Iż-żewġ dixxipli mimlijin ferħ iżda mħawdin għal dak li raw u semgħu qalu: imma ma ndunajniex qabel waqt li kien qed ikellimna u jurina l-kelma ta' Alla. Dak il-ħin għajnejhom infetħu u qalbhom kienet ħielsa. Dak ir-raġel barrani kien Ġesu, dak li tant imxew warajh. Veru, u kien tassew ħaj.